B'nefqa ta' €2 miljun, il-Gvern nieda servizz ġdid tal-Home Help li se jwassal biex l-anzjani kollha jingħataw servizz ta' kwalità aħjar u li jgħinhom jibqgħu jgħixu fil-komunità. F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-ċentru ta' Matuliljum fil-Mosta tħabbar li mill-bidu tas-sena d-dieħla l-anzjani se jkunu jistgħu jażlu persuna tal-fiduċja tagħhom sabiex tagħmlilhom xi faċenda fid-dar jew biex tmur tixtrilhom il-ħtiġijiet tagħhom. Il-helper se jitħallas €5.50 għal kull siegħa approvata. Ir-riforma fis-servizz se tindirizza n-nuqqas ta' helpers bla ma tintmess il-kwalità bżieda fin-nefqa ta' €9 miljun aktar fis-sena. L-anzjani li jinsabu fuq l-iskema l-antika se jiġu offruti l-opportunità li jaqilbu għall-iskema l-ġdida matul is-sena d-dieħla. Il-kap eżekuttiv għall-anzjanità attiva u kura fil-komunità Renzo De Gabriele assigura l-ola standards hekk kif il-helper se jibqa' jiġi assessjat mill-bord. Qal ukoll li r-riforma se tħalli lill-anzjani aktar flus fil-but. Aħna nagħtu €5.50 għal kull sija li jiġi approvat mill-Home Help Board għaliex nixtieq nfakkar ukoll ħajkun l-assessment se jibqa' għaddej, jiġifieri aħna l-applikazzjoni kif tidħol jiġi assessjata, jitlaq quddiem il-Home Help Board u jara l-każ u jiddeċidi l-mertu tal-każ. Ġifieri wara li jkun ġie approvat is-sigħat aħna noffru l-anzjani l-possibilità li jażlu l-helper tagħhom u nagħtuhom €5.50 għal kull sija li ġie approvat. U ma jħallsux ukoll il-kontribuzzjoni ta' €6.33. Mis-servizz tal-Home Help igawdu madwar 4,000 anzjan u persuni li għandhom inqas minn 60 sena li jibgħatu b'mart serju jew b'xi diżabilità. Tessi Kannattaċi, anzjana li tagħmel użu mis-servizz spjegat kif dan hu għajnuna kbira għaliha. Jiena nsibu tajjeb, jagħmilli miskin mhux kollox daqqa sewwa, jagħmilli l-art, darba fix-xahar jagħmilli l-ħġieġ, jista' jixtrili, jista' jġib il-mediċini. Ir-riforma jidher li ħajret ukoll lil Ċettina Kamilleri li fl-età ta' 91 sena se tibda tirrikorri għal dan is-servizz, hekk kif tgħix ma' binta li wkoll hija anzjana. L-ewwel darba li se nġibu għax qed inġibu waħda u tiġi kull darba kull xahar u nofs ma jistax ikun jien għandi 91 sena. U t-tifla għandha 67 ma tiflaħx laqqas. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Giusdeceli spjega li r-riformi li diġà saru fis-servizz raw il-lista ta' stennija tinżel minn 500 anzjan għal 210. Nagħtu support l-anzjani tagħna għax nixtiequ li kull anzjan u anzjana jibqgħu jgħixu fil-komunità. Hemm madwar 4,000 anzjan illi għandhom diġà is-servizz tal-Home Help u din ir-riforma hija riforma li wedna fil-manifest elettorali u fil-fatt wasalna fil-qofol tagħha. Ħan niddedikaw €2 miljun fis-sena biex nagħmlu din ir-riforma. Dawk interessati li japplikaw għas-servizz tal-Home Help jistgħu jċebblu fuq 22 78 88 00. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.